church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Llum nagħmlu t-tifkira ta' 3 qaddisin aħwa, Santa Marta, Santa Marija u San Lazzru, daw 3 aħwa ta' Betania. Dan ir-raħal li kien qrib Ġerusalem u fejn Ġesu kien iħobb jgħaddi jew huwa wtiela Ġerusalem jew huwa ġej lura minn Ġerusalem. Kien iħobb jaqaf jistrieħ għand il-familja u għalhekk kien isib ukoll dik il-preżenza sabiħa ta' min qed jilqgħu. Jew nitolbu l-mulej biex jagħtina anki l-għajnuna li għandha bżonn biex aħna nkunu akkoljenti lejn xulxin kif tagħmel Marta, kif ukoll li bħal Marija nkunu dejjem lesti li niftħu qalbna beraħ għall-kelma li Ġesu jixtieq iwaslilna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnina. Mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnina. Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, ibnek sejjaħ lil Lażru mill-mewt tal-ħajja u rid li Marta tilqgħu ġewwa dara. Atina nitolbuk li naqdu bil-fedeltà lil Kristu f'ħutna u flimkien ma' Marija ikun jistħoqilna nissaħħu bil-meditazzjoni tal-kelma tiegħu u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb u mwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla hu mħabba. B'dan deritinna l-imħabba ta' Alla għax Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabbna hu u bagħat lill-Ibnu bħala tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu l-xulxin. Lill-Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu l-xulxin hu jammar fina u mħabbtu issib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmru fih u hu fina, għax tagħna sem mill-Ispiritu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bagħat lill-Ibnu biex ikun is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-Iben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. Hekk aħna għarafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu mħabba
u min jammar fl-imħabba jammar falla u Alla fih. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-qalb. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifhiru dejjem fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kabru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u eġibni u minn kull biża' ħelisni flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mid-dwejjaq kollha tiegħu ħelsu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej intom il-qaddisin tiegħu, għax xejn ma jkun jonqsu min jibża minnu. L-imkabrin jiftaqru u jkunu bil-ġuħ. Min ifittex lill-mulej ma jkun jonqsu ebda ġid flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej u min jimxi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħalu laqitu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss. Mela jgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha Marta, Marta, inti tieħu rasek u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma ħaġa waħda hi meħtieġa. Hi Marija li għażlet is-sem it-tajjeb u ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan il-kwadru bibliku huwa uniku, jinsab biss fl-Evanġelju skont San Luqa, din ix-xena sabiħa u straordinarja meta Ġesu imur biex jistrieħ jgħaddi ftit ħin, ftit sigħat fid-dar ta' Marta, Marija u Lażru, daw it-tliet aħwa, ma nafux kien hemm aħwa oħra tagħhom, m'għandniex imniżżel jew jekk kien hemm membri oħra tal-familja, forsi xi neputijiet, tfal taħutom ma nafux, imma ċertament nafu anki mill-Evanġelju skont San Ġwan li Lażru dak li Ġesu wara li kien miet Lażru ġabu għal ħajja Ġesu u allura għandna din ix-xena sabiħa ta' akkoljenza. Ġesu kif spjegajt diġà fil-bidu tal-Qudiesa kien ħobb jgħaddi f'dan ir-raħal ta' Betanja li ma kienx il-bogħod minn Ġerusalemm immaġinaw qisu l-bogħod bejn il-Belt u l-Ħamrun. Daqshekk kienu qrib ta' xulxin. U Ġesu kien jgħaddi hemmhekk jgħaddi xi sigħat, jitkellem magħhom, naħseb jistrieħ, forsi jiekol xi ħaġa, forsi jaħslulu xi bixtieq ħwejjeġ għaliex le. Nimmaġinaw din ix-xena ta' familja normali ta' aħwa. Ek u f'din is-silta mbagħad forsi għal ħafna żmien aħna għamilna kuntrast qawwi bejn Marta u Marija. Għax lil Marta narawha taħdem, għaddejja b'ħafna xogħol tad-dar, minn ħaġa l-oħra, u Marija tranquilla f'riġlej Ġesu tisimgħu. U forsi aħna minna kuntrast, forsi kultant iżejjed bejn it-talb
jew il-kontemplazzjoni ta' Marija u l-azzjoni ta' Marta. It-tnejn huma importanti. Kieku Marta ma tatx sema, kieku Ġesu aktar dakinhar ma kienx ikollu xi jiekol, imma kien hemm bżonn tagħmel il-ħidma tad-dar. Jiġifieri għandna fuq naħa waħda għandna l-importanza li wieħed jagħti semu fid-dar, ix-xogħol tad-dar, li jilqa' lil xi ħadd li huwa qed iżur id-dar, u dik li qiegħda tisma' l-kelma li hija Marija, Marija ta' Betanja, li mhijiex Marija Madalena xi kultant hemm infixkilhom flimkien. Marija ta' Magdala li ċelebrajna l-erba' li għadda hija qaddisa oħra. Marija ta' Betanja kif fil-fatt hi toqgħod f'riġlejn Ġesu tisma' kull kelma li jgħid Ġesu. Nipprova nimmaġina Ġesu x'kien qed jirrakkontala. Forsi Ġesu qed jirrakkontala xi parabboli. Jew Ġesu qed jispjegala l-bjatitudni, imberkin il-foqra fl-ispirtu, imberkin dawk li huma safja f'qalbhom, dik il-lista sabiħa ta' valuri. Forsi Ġesu qed ikellimha fuq il-passjoni li kellu jgħaddi minnha. Ma nafux x'qalilha Ġesu, imma żgur li Marija qiegħda f'dak l-atteġġjament ta' smigħ li tisma' il-kelma, qiegħda bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej, mela qiegħda hemmhekk bil-qiegħda attenta, dedikata, tisma' lil Ġesu, tisma' l-kelma tiegħu. Jiena jibqa' jolqotni kliem li kellna hawnhekk f'Malta meta kellna s-sinodu djoċeżan ħafna snin ilu, prattikament kważi 25 sena ilu. Imma kellna frażi f'dokument tas-sinodu tal-Knisja f'Malta li kien jgħid li hemm bżonn li konna il-widna ta' dixxiplu biex imbagħad ikollna l-fomm ta' apostlu. Għaliex? L-ewwel tisma' lek il-widna li tisma' kif għamlet Marija ta' Betanja biex imbagħad ikollna il-kuraġġ, il-preparazzjoni, l-entużjażmu biex aħna nwasslu il-kelma kif għamlu l-apostli. Għalhekk illum ta' min napprezzaw ħafna kemm l-azzjoni, l-ħidma u l-kontemplazzjoni, it-talb u smigħ tal-kelma huma komplementari, jmorru flimkien. Mhux waħda teskludi l-oħra, u dan nindunaw mill-ħajja tagħna. Ma sawx noqogħdu nitolbu l-ħin kollu li titlob hija ħaġa tajba, li tisma' l-kelma tal hija ħaġa tajba, imma hemm bżonn ukoll tagħti semek fid-dar, fil-post tax-xogħol, jew fejn inti involut. Inħallu l-kelma tal-mulej illum timla l-qalb tagħna biex aħna wkoll kif aħna tlabna llum fis-salm responsorjali nibqgħu intennu b'ħafna b'konvinzjoni fil-ħajja tagħna ta' kuljum nippruvaw u naraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħuti eżis li tilqa' tisma' u taqdi lill-mulej huwa dak li jagħti sens lill-ħajja tagħna nisranija. Nitolbu li jkollna l-istess atteġġjamenti li kellhom l-aħwa ta' Betanja meta Ġesu kien jgħaddi d-dar tagħhom biex jistrieħ. Ngħidu wara kull talba żommna fis-servizz tiegħek mulej. Żommna fis-servizz tiegħek mulej. Nitolbu sabiex il-bnedmin kollha jsibu fil-Knisja dar miftuħa beraħ fejn iħossuhom milquwa u maħbuba bħalma kienet id-dar ta' Betanja għal Ġesu. Nitolbu. Żommna fis-servizz tiegħek mulej. Sabiex il-mexxija tal-popli iħabbirku ħalli fid-dinja kulħadd ikollu saqaf fejn jistkenn. Nitolbu. Żommna fis-servizz tiegħek mulej. Sabiex dawk li m'għandhomx dar fejn joqogħdu isibu min jilqagħhom u jaqdihom bl-istess imħabba li biha Marta kienet tilqa' għandha lil Ġesu. Nitolbu. Żommna fis-servizz tiegħek mulej. Sabiex il-laqgħa tagħna ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija bħal Marija ta' Betanja tallimna nfittxu dak li jibqa' dejjem. Nitolbu. Żommna fis-servizz tiegħek mulej. Għatina mulej li kull ma nagħmlu jkun ta' ġieħ għalik u ta' għajnuna għal ħutna fil-bżonn sabiex
natu xhieda tal-fidi u t-tama tagħna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej inturina li ġubijiet kbar f'daw il-qaddisin tiegħek. Ilqa' nitolbuk it-talb li qed nagħmlu lill-kobor tiegħek biex kif inti lqajt il-qadi kollu mħabba tagħhom hekk ukoll ikun jogħġbok il-qadi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li int tagħtihom għall-merti tagħhom huwa ġieħ mogħti għall-istess doni tiegħek. Int għallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u mal-ġemma kottrana tal-qaddisin intennu l-innu ta' tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi radlek il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom
u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluh glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratti li ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares titolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek. Mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' Santa Marta, ma' Santa Marija u San Lazzru u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li dil-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li intritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil uliedek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti xotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insiju nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswaw lilna staqrabna bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf Alla,
Danu li neħi dnub tad-dinja ħinin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Marta qalet lil Ġesu, Iva mulej, jiena nemmen li inti l-Messija, l-Iben ta' dak li ġie fid-dinja. Nitolbu. Tqarbilna mulej bil-ġisem u bid-dem tal-Iben il-waħdini tiegħek. Oftomna minn dak kollu li għaddi biex fuq l-eżempju ta' Marta, Marija u Lażru ikun jistħoqilna niksbu fuq din l-art il-milja tal-imħabba u nitennew bid-dera tiegħek għal dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss se titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu fl-link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma jħoddilna ħadd.
Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tan isma talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Pulġena l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa
unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija jitimtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw bil-ħames misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, Verġni Marija. Ntolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erbieħ kollha tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Qaddis Alla. Henna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-Grazzja Talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parerit tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba diem marbuta malla, itlob għalina, merta qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, togi ta' David, itlob għalina, togi ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, tawba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midin bin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tal-let neħit nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf tal-let neħit nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tal-let neħit nubit tad-dinja, enna lina, nitolbu għati l-inna għaddeja tijek nitolbuk mulej Alla li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża dejjem Verġni Marija nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost l-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li ġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. amen, Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. amen, San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, Santa Marta, itlob għalina, Santa Maria, itlob għalina, San Lazzru, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina, Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. amen,
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.